konet nitkellmu aħna fuq ftit ilu semmejna in-nies fl-eli jew x'nafina u ma kellhomx mod ieħor biex jgħaddu żmien u taddih billi toqgħod titkellem mhux hekk titkellem tirrakkont eċetera. Din naqset ħafna mis-soċjetà tagħna. Ġifieri kien hemm żmien fejn konna ngħidu inqattaw ħafna iktar ħin nitħattu milli nikdmu. Kienet ċara. Issa jista' jkun li qed jinbidlu l-affarijiet anke bil-Messenger u WhatsApp. U jiena fi kollok 4 min nies f'kamra qed jistennew jew xi ħaġa u kulħadd fuq id-device tiegħu għaddej, mhux qed jikkomunikaw ma' xulxin. Għandek familja, marret tikol, kulħadd miġdid fuq id-device tiegħu. Jew il-ġenituri jitkellmu u tfal maqtuħajn għalihom waqt li jieklu eċetera. Ir-rwol tan-nannit fis-soċjetà inbidel. In-nannit li kienu jkunu fil-familja. Sewa. Ħafna affarijiet tal-lingwa titgħallimhom mingħand in-nannit. Jiena bdejt fil-bidu semmejt in-nann, ħafna affarijiet tal-lingwa titgħallimhom mingħand in-nannit. Għax ikun hemm kliem, aħna dejjem għandna dak li jgħidulu l-vokabularju passiv. Ikun hemm ħafna kliem li nafuh imma rari jew qatt ma nużawh. U l-ġenituri jkollhom ċertu kliem, kultant jgħidlek kif ma tafix il-kelma. Inti qatt mhu sajta miegħi fil-verità dik il-kelma. Li tkun fil-vokabularju passiv tiegħu. Tisma' nannit jużawha aktarx. Jew xi taqbil, jew xi qawl, jew hemm ħafna affarijiet li titgħallimhom in-nannit. Aħna x'qed nagħmlu bil-mod il-mod fis-soċjetà tagħna n-nannit qed nagħlquhom ġo djar tal-insejn ġo home. Għax iktar pulita home. Naħseb dik hija, jien naħseb li marbuta mal-li kontattajt inti l-ewwel. Li jisu dar tal-anzjani kważi ġalna nħossuna ħażin li qed nagħmluha. Diġà dar tax-xjuħ. Dar tal-anzjani xorta da tweġġa home. Naħseb qabel xejn sabiħ li nibqgħu nikkomunikaw. Li konna dawk il-momenti easier said than done ġifieri. Nitfu l-mobile warbu nitkellmu. Kif qed nagħmlina inti marbutin irridu nitkellmu bil-fors. Allu irridu noħolqu ħafna materjal għat-tfal għax daw qed ikunu online. Irridu noħolqu ħafna materjal sabiħ bil-Malti wkoll. U fil-kuntest ta' mela il-benefiċċji tal-bilingwiżmu. Il-bilingwiżmu ġifieri li tħaddem żewġ lingwi. Aħna b'xi mod din ix-xurtjati hawnhekk fil-Gżira għandna żewġ lingwi, mhux lingwa waħda. Il-benefiċċji tal-bilingwiżmu huma ħafna, ġifieri hemm min jitkellem fejna fina, ġifieri hemm min ixebbaħa ma' li tagħmel ġinnastika mentali f'moħħok għaddej, tagħmel eżerċizzju. Isek għandek ġim għaddej, għax inti kull meta tiftaħ ħalqek għandek daw iż-żewġ lingwi u tagħżel kelma oħra, lingwa oħra. Qed taqbes minn waħda l-oħra. U hemm numru kbir ta' studji li jippuntaw li l-istess direzzjoni, ġifieri li tfal jkun jafu iktar mill-lingwa waħda jinqalgħu iktar għal problem solving, għal ħiliet konjettivi. Jiena pereżempju ġieli jagħmlu studji ma' tfal monolingwi b'lingwa waħda jew bilingwi żewġ lingwi. U jiena fkun hemm din logħba l-ewwel itwhom il-kuluri, jridu jqabblu kulur ma' ieħor. Sewa. Mbagħad iżidu fattur ieħor, iżidu l-forum, ix-shapes. Sewa. U tfal ikun jafu żewġ lingwi, jaġlu ħafna iktar mill-monolingwi. Mbagħad twassal għal affarijiet oħra, pereżempju jsibu li ħafna nies li jkun jitkellmu iktar mill-lingwa waħda, jista' jkun li pereżempju xi ħaġa bħad dimensja tolqothom xi 5 snin jew 6 snin wara jekk għandha tolqothom. Ġifieri il-vantaġġ apart il-vantaġġi ovvji li m'iniex insemmi, ġifieri inti li tkun taf titkellem Italjan. Taf li meta mort weekend Milan jew Ruma le, kapaċi tkun jew xi ħaġa hija ċavetta li tiftaħlek 1000 bib. Ġif f'dal-kuntest, allura naħseb irridu nibdew nibdlu n-narrattiva f'dal-pajjiż, għax in-narrattiva ta' qabilna kienet it-tfal kellimhom bl-Ingliż. Għaliex? Għax huma jisimgħu l-Malti ma' kull imkien. Allura biex issaħħilhom il-lingwa l-oħra tkellimhom bl-Ingliż, anke jekk ma tantx tinqala, taddilhom dak li taf, dak li tista'. Naf mill-ftit li taf. Jekk taf 4 kelmiet b'xi mod taddihomlhom.
Issa narrativa rrid nibdluha. It-tfal bla dubju ħajtalmu l-Ingliż, u ħajtalmu Ingliż aktarx b'aċċent Amerikan, b'vokabularju ġa tfal żgħar ikollhom vokabularju vast, kliem li jintallimtu fejn jiena meta mort l-università. Bla dubju ħajtalmu. Għax għandhom dak il-video games, il-films, il-YouTube, bombardjati daw. Allora x'irridu nagħmlu? In-narrativa rridu nibdluha, li tfal nkellmuhom bil-Malti. X'inkella ħanispiċċaw. Il-Malti mela, jekk irriduhom bilingwi. Issa tgħidli nista' lingwa oħra. Fidejk. Imma ħad titlefna qawlu utilitahom mbagħad. Imma ġifieri jekk qiegħed Malta jaqbillek. Propjament, ġifieri il-diskors fl-Unjoni Ewropea ilu għaddej mhux fuq bilingwiżmu, imma multilingwiżmu. Hemm dak il-programm tal-1 u 2, 1+2. Ġifieri inti tkun taf il-1 huwa l-lingwa tal-post. Sewwa. Ovvja għal sħabna l-Ewropej mhux ovvja għalina. U mbagħad tnejn oħra, aktarx waħda minnhom tkun l-Ingliż, u mbagħad lingwa oħra Ewropea. Biex dejjem kemm jista' jkun. X'inhu dal-programm? 1+2. U fejn qed jiġi. Ilu ta' parti mill-idea tal-iskejjel, voldir fl-iskejjel da tisir jew. Fl-Unjoni Ewropea isiru ħafna tentattivi biex l-ewwel tissaħħaħ il-lingwa tal-post. Sewwa. U mbagħad titgħallem tnejn oħra, xi l-Lussemburgiżi pereżempju, hemm għandhom il-Lussemburgiż. Lingwa li mhijiex lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, imma qabdu u bdew jippumpjaw l-enerġija fiha. Ġifieri tfal li meta jmorru child care centers kellmuhom għall-ewwel sentej bil-Lussemburgiż, għandhom ċekkjatur spell checker bil-Lussemburgiż, dizzjonarju online u balla riżorsi. Mela tlaqna.